Il-koll bl-aħmar, uħut minnhom libsin ta' tobba, it-tfal żgħar Mostin li attendu l-kindergarten tal-Kulleġġ Marija Reġina tal-Mosta dalgħodu niżlu fil-bitħa tal-iskola għal attività mhux tas-soltu. Rappreżentanti tal-Malta Heart Foundation kienu preżenti fl-iskola sabiex jagħmlu għotja ta' Automated External Defibrillator. Dan l-apparat li jintuża f'każi li l-qalb tieqaf tħabbat ġie mogħti mill-Malta Heart Foundation bl-għajnuna tal-Fondazzjoni Agora. Permezz ta' ġugarelli jaħdem bil-batteriji, Nurse Kimberly spjegat lit-tfal kif kulħadd għandu batterija u kif għandna niċċarġawha spiss. Ispjegatilhom kif permezz tal-eżerċizzju u li kelli niklu aħna niċċarġjaw qalbna l-ħin kollu. F'kumment qasir il-prinċipal tal-iskola Sur Patrick Dacelis għalilna kif it-tfal ġew imħejjija għal din l-attività permezz ta' xogħol li sar mill-Kindergarten Assistants fil-jiem li għaddew u li wara li t-tfal x'għażliet jistgħu jagħmlu biex jieħdu ħsieb qalbhom. L-tfal ħeġġeġnihom ħafna biex jaħsbu ftit fuq kif ngħixu aħna minħabba li l-qalb tista' daqqa waħda tieqaflek u inti jkollok problemi kbar. Il-kap tal-iskola Sinjur Angel Pulis spjegat kif din l-għotja torbot ferm mat-tema tal-kulleġġ li hija nkunu responsabbli. Il-Malta Heart Foundation enitna billi tatna l-fondi biex setat tinxtara il-magna tal-AED. Aħna bħala edukaturi qed nużaw din l-attività wkoll biex nedukaw it-tfal biex iħossuhom responsabbli għal ħaddieħor. Samuel Attard, wieħed mill-istudenti tal-mediċina li jformaw parti mill-Malta Heart Foundation, spjega kif lan tal-fondazzjoni huwa li tkun tista' tqassam apparat fejn possibbli. Ġifieri dak kollu huwa importanti biex nżidu ċ-ċans u niġġieldu il-marda tal-qalb fost il-pubbliku tagħna. L-attività ntemmet bit-tfal jinġabru kollha forma ta' qalb filwaqt li tmexxija tal-iskola rringrazzjat lill-Malta Heart Foundation tad-donazzjoni ġeneruża tagħhom.